Muhammad Ali Ahmed el-Mushrati maruf pala lil-Looking reġa ġi arrestat. Wanjus jisaj konferma li el-Mushrati ġi arrestat fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd, u qed jinżamm fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija biex ikun mistoqsi dwar potenzjal ksur ta' kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Dan wara li filmati fuq il-medja soċjali uraw li lil-Looking jargumenta ma' numru ta' uffiċjali tal-Pulizija waqt avveniment tal-boxing il-ġimgħa fil-għaxija. Il-Ġurnal Times of Malta ippubblika wieħed mill-filmati li qed idur fuq il-medja soċjali. Li juri l-argument bejn al-Mushrati u l-Pulizija, u għamifum li l-argument ġi rekordjat anke fuq il-body cams tal-Pulizija. Qed jingħad li l-Mushrati kien arrestat minħabba ksur ta' bejl li ngħata f'każ fejn qed iwieġeb mhux ħati għall-involviment tiegħu fi grupp organizzat marbut ma' traffikar ta' droga u ħasil ta' flus. U għamifum li l-Mushrati qed jiġi interrogat b'rabta mal-imsemmi argument mal-Pulizija, inkluż talli mobdix l-ordnijiet tagħhom.